Alla kollox għamel tajjeb f'waqtu, poġġa l-eternità f'qalb il-bniedem. Iżda mingħajr ma dawn jirnexxielhom jikxfu x'għamel Alla mill-bidu sat-tmiem. Dan mill-ktieb Bibliku ta' Koħelet fl-Antik Testament. Ġwanni l-Ammiri jew il-Battista jikkwota lill-Profeta Iżajja kellu ħabta jgħajjad ħejju t-triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Aħna għandna almenu xi ħiel illi hemm l-eternità impoġġija f'qalbna. M'aħniex abitwati ngħixu fiha jew permezz tagħha dik l-eternità illi Alla poġġa f'qalb il-bniedem. U allura il-modijiet tagħna illi jrid jgħaddi minnhom il-mulej mhumiex dritti u ma neħħejnilhomx l-imbarazz min-nofs. Jeħtieġ niddrittawhom u nikinsuhom. Ġwanni l-Ammiri, Ġesu u l-Apostli jgħidulna illi dan nagħmluh permezz ta' azzjoni ta' moħħna u qalbna li s-soltu ngħidulha indiema, kelma maqluba għall-Malti mill-Grieg tal-Vanġelu. Il-kelma bil-Grieg metanoia tfisser illi tieħu l-perspettiva l-wiesgħa, il-kbira, u naturalment illi tgħix skont dik il-perspettiva. Għandna saħansitra xi ħiel illi hemm l-eternità f'qalbna. Ngħixu minn dak il-post font u misterjuż u l-mogħdija biex jiġi l-mulej tkun dritta u ħielsa mix-xkiel.